speaker. Nisma n-naħa l-oħra, daka kien għadu matwilet xaqal. Għax fej jaqbillu mill-Partit Nazzjonalista, fej jaqbillu ma jaqbillux. Fi żminkom, fuq il-television, kien hemm wieħed akkużakom. Illi tafu bil-ħmiexu l-korruzzjoni. Fuq tal-Matel Dej. U meta qalulu ikxef, għallum biex jagħmlu li bomba. Sieħbek Frank Poltelli kien fuq il-television meta qal fuq il-ħmiex tal-istar u meta qalulu għajt qalulu hemm il-ħmiex ser u korruzzjoni. Vem xer issa ma tnejn, dak tibdi tikkopja issa awkward. Billeġ din, Simon, mel-inti il-Partit Nazzjonalista meta twilet tiddi. Il-Partit Nazzjonalista jew se tieħu responsabilità, jew tieħu xejn. Jew tieħu xejn. Issa, jekk hemm bżonn il-Gvern jibgħat għal Frank Poltelli ħajjgħidu fejn kien hemm il-ħmiex u l-korruzzjoni, din għadha tibda. Dar ħmiex għadu ħireġ. Fuq is-siment, akwiet inti, m'inti mura ħsib xi kanta kkupja min-naħa l-oħra. Tis-siment mhix illum din fuq ta' affarijiet tas-siment ħażin. Darba għawdex għamlu breakwater. U s-siment ħadd ma jaffejn mar u mbagħad kien hawn belt u ħiżlen għalih fil-lu sabu ġo garax. U mbagħad għamlu breakwater u s-siment ma sabu ħadd bir-żebbuġa u l-ewwel fuq dak ġilura. It-terminus tal-belt waqa'. Tiftakar, inti ma tiftakarx il-pitkalija tar-rabat li mxiet. Tema tiftakru għomx daw. Allura di mulħadi biex kbira. Umbat kena wahda. Għaltinna. Allura intom, għax issa sar it-tifel fiż-żradi wkoll. Għaltinna allura intom qed iddaħlu n-nies fejjem il-periklu. X'nagħmlu gladet in-nies ngħidulhom ngħidulhom li hemmhekk. Jien mhux hekk kont nagħmel. Mhux hekk kont nagħmel, ejwa lejlek mhux hekk inti ħreġ tgħid in-nies qed tħallhom fil-periklu. Inti ħreġ tfalla. Mela, intom jaqblikom u billi tiġi hawnhekk, kulħadd jippontifika u se tfittxu n-nies u għax ma fittixtuhomx. Mela ġej twaħħar fi Fredu Sant. Se twaħħar fi Fredu Sant. Fredu Sant li tjirranġa bidel l-iskansa. U meta l-iskansa, ejwa, bidilha u meta ċajtu intom għax qablilkom li taħdmu ma' dik il-kumpanija. Da qablilkom taħdmu ma' dik il-kumpanija, ġajtu bdiltuh. U għettu il-da Fredu Sant ma jafx xinu jgħid, għax ma nagħmlux stat minn mitzodda, ma għandniex bżonn nagħmlu hekk. U għamiltu ħiżar. U domtu sejdin u 20 sena. Ħaqas il-belt ma tagħmel tidbena 20 sena. U domtu sejdin u 20 sena. Sewwa qabba perejt jaf fiex tu mela sibgħu sena ħara jien ma ndaġġ indum. Imma le, ma konkludi. Ma daġġ. Imma li niġu għaw u waħlu fil-gvern. U waħlu f'dak, u waħlu f'liħor. Meta daw kienu jafu fuq 20 sena l-isptar state of the art. Iva kien għal Fredu Sant, mela Fredu Sant kien jaf li jemmil konkos imbaħbas. Imbaħbas, inti semmejt il-Fredu Sant. Inti semmejt il-Fredu Sant. Inti semmi il-min kienem qablek. Semmi il-min kienem qablek. Semmi, le, mux Fredu Sant kienem qablu. Fre, qablu kienem Gonzi. U qablu kienem Felek Adami. Ok? Dawk semmi, għax fi żmienkom imbena l-istar. Grazzi. Għallejna, ħanejdlek. Meta u qed trid it-trasparenza, missek għamiltu għad kellkom 25 sena biex tagħmlu trasparenza. Issa hekk qed taħseb li l-gvern mhux se jieħu passi. Sejjel daqxej il-bot, imbissa mux meta nieħdu passi, u tibda tiġi tgħid għax qed nagħmlu politikament.